5 persuni barranin baqgħu jinżammu arrestati wara tresqu l-qorti tlieta filgħodu brabta ma' ċirku ta' kriminalità organizzata li kienet tinvolvi traffikar ta' droga. Dawn huma raġel ta' 36 sena u mara ta' 22 sena mis-Serbja, raġel ta' 34 sena mill-Kroazja, raġel ta' 54 sena mill-Maċedonja u Taljan ta' 37 sena. Fil-qorti il-prosekuzzjoni spjegat li l-ħadd li għadda il-pulizija iċċirkondat vettura fejn instabu ma' 7 kilogrammi ta' kokaina. Intqal li l-pulizija kienet ilha żmien tissolverja allegata organizzazzjoni kriminali magħmula minn Serbi li setet kienet involuta fit traffikar ta' droga, armi u dokumenti folots. L-investigazzjoni tal-ħadd komplow bit-tfittxijiet f'residenza f'Ħazzabbar u 2 oħra f'Witilajn li waslu biex tinstab aktar droga, armi tan-nar u apparat relatat ma' traffikar ta' droga. Kollox ġew ikkonfiskati 7 kilogrammi kannabis u 7 kilogrammi oħra ta' kokaina. Il-5 akkużati kollha wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom.